Alfred, 63 sena, u għettaj li l-ewwel Malti ta' 63 sena li ġrejt il-5 maratoni tad-dinja. Il-5 majors tad-dinja li huma Londra, Berlin, Chicago, New York u Boston. Għalaqt il-5 major marathons tad-dinja. Dawn huma ikul fihom xi 47,000 atleta jiġru, 47,000 atleta fit-telliqa jiġru. 42.2 kilometri. Hija distanza twila Malta tibda minn fej il-Freeport, eżempju, u tmur iċ-Ċirkewwa mit-toroq prinċipali u jkun baqalek 5 kilometri oħra, ġifieri. Tista' tirkeb il-vapur sa Għawdex u tiġi. U inti mhux biss tagħmilhom imma tiġi minn ta' quddiem ukoll, u xek. Fil-kategorija tiegħi. Għandek dik il-medalja dik ta' Boston l-aħħar. Le, di l-medalja hija ta' Toronto. Ta' Toronto. Ta' Toronto. X'għamil Toronto għejdulhom naqra. L-ewwel ma mort jiena l-għan tiegħi mor Boston biex nagħlaq il-5 majors marathon, okej? U mbagħad wara hemmhekk mort New York, għamilt telliqa ġa New York ta' 4 mili ġo Central Park u ġejt it-tielet fil-kategorija tiegħi wara 6 jiem ta' maratona. Ġimgħa wara mort mbagħad il-Kanada, Bridges Bay, fejn għamilt telliqa ta' 10 kilometri u hemmhekk ġejt overall minn kulħadd it-tieni wieħed u l-ewwel fil-kategorija tiegħi. It-tieni wieħed mill-etajiet kollha. Mill-etajiet kollha. U l-ewwel wieħed għaddieni 5 seconds. Inkredibbli, inkredibbli. Ma għandna wkoll il-Franz. Franz ukoll 63 sena, ma tafux il-xulxin imma nsertajtu. Għajnamlu. Naħseb mill-wiċċ forsi ġieli, imma. Naħseb il-lum l-ewwel darba. Franz, dan ir-ritrat li qed nara fil-big screen, inti daqsxejn ta' snin ilu mhux ħażin, u xek. Dak meta kont tifel żgħir, kont għad kelli 15-16 sena. Dak ir-ritrat kelli 16 sena. Men dejjem kont nħobbu dal-isports. Tal-weightlifting, tal-5 dak iż-żmien kien bodybuilding. Issa ma stajx nibqa' nagħmel bodybuilding. Dak imbagħad hawnhekk meta kelli 44. Bad kont miżżewweġ. Kont lifti l-mara hawnhekk u kont immur il-ġim xorta. Bħala terapija kont insib il-ġim l-aħjar ħaġa ta' terapija. Tlift il-mara feta żgħira inti u xek? Ejja, niftakar li kienet kelli 43 meta tlift il-mara. 43. Ejja. Kellek 3 tfal? Kelli 3 tfal, ovvja li kelli Norbert, Marcello, Doriti. Ftit ta' żmien wara, mhux ftit ta' żmien, forsi għaddew dawk it-8 snin u nofs wara. Wara l-mewt tal-mara? Wara l-mewt tal-mara, arġajt tlift lit-tifel ukoll. Mietlek it-tifel? L-istess marda wkoll. Ta' 24 sena? Kellu 24 sena. Konna naħdmu flimkien, sports l-istess, delizzi tal-baħar di flimkien, ma stajniex nagħmlu li ħan infirdu minn ma' xulxin. Però dik kienet il-ħajja. Hemmhekk imbagħad iddeċidejt li nwaqqaf grupp għal dawk in-nies li huma infarkin bħali. U rnexxieli u għamilt grupp ta' dawk in-nies Romol u li huma singles bħalna li għaddew minn żminijiet diffiċli. U bada jiġi kollox ħażin ukoll dak iż-żmien, kellek ħafna inċidenti. Però ovvja meta metet li l-mara l-iktar li kelli inċidenti iva. Niftakar li darba mort fuq ix-xogħol u kien hemm xi karti qabadthom u kienu xi karti bil-mortali u esplużjoni li waġġajtu dom xi 6 xhur fl-isptarijiet. Darba waqgħet l-solari u. Meta kont tifel iva, f'dak ir-ritratt kont niftakar dieħel għal Mr. Malta Junior u 15 qabel competition kont waqgħet madwar 3 solari u waġġajt sew. Però mbagħad wara l-mewt tat-tifel ftaħ dan il-grupp. U tqajt ma' Carmen u xek? U kont tqajt ma' Carmen, ftit qabel ma ftaħt il-grupp kont ġar tqajt ma' Carmen. Għamilna 8 snin bil-grupp. Pero xi ħaġa jrid jinqala. Feġġet il-marda il-Carmen ukoll. Il-marda kiefra li ilha tkaxkar biha ġat minn snin. Marda tal-Alzheimer's. U ovvja bqajt immu nara kuljum. U qed nittama ma nafx kien tista' toħroġ mill-isptar. Allora staċ meta waqaft mill-grupp ħabba li
Il-marda ta' Carmen ħaddit li ħafna ħin u ma stajx nitlaqa. U spiċċajt il-isptar u jien il-ġim. U bdejt nitrenja l-powerlifting. Bdejt nitrenja powerlifting ta' aktar minn 60 sena, u xek? Ija kelli over 61 nansi. Għattifem, sena u nofsilu bat il-power. Ta' sentejn ilu mort il-ġim, kont namef treadmill. Bdejt it-trejnja, bdejt irfal-pis. Tambat kienem. U bat mort Salerno, issa, reċenti, u xġara Salerno? Salerno għamilt rekord tal-iskott. Rekord fl-Europa, Fl-Europa. U ovvjament l-għamilt rekord, sir champion tal-Europa, ġejt l-ewel. Għamilt squat. Bil-rekord għamilt squat ta' 155. 155 kilos. Kilos, u ġejt l-ewel fil-klassi tijaj, għamilt total ta' 420 fit-3 lifts, u għamilt European, għamilt rekord personali ta' deadlift li għarfajt 190 kilo. 190 kilo. Deadlift. U għakkompetej f'Championship ta' d-dinja u xeku ġejt it-tieni. Kont lajt Scotland u kienet l-ewwel darba li kompetejt, kont il-ftit nitrenja u kont ġejt it-tieni. X'imiss? Issa jmiss li nitla l-World Champion. U World Record ukoll. Ta' 63 sena u għadu jrid isir World Champion. Żewġ Maltin li tagħmlulna kuraġġ u kamlulna kuraġġ kbir, proset ħafna. Alfred u Franz, proset ħafna. U nirringrazzjakom tal-li kontu magħna.